L-istrateġija ta' trasformazzjoni tal-Pulizija l-5 snin li ġejjin hija mfassla b'tali mod li tbiddel u ssaħħaħ il-korp ħalli jimxi id fit mas-soċjetà. Żewġ affarijiet li se jilħqu dan lan huwa l-mod kif isiru l-promozzjonijiet u kif jiġu analizzati talbiet biex pulizija jiċċaqalqu minn taqsima l-oħra. Dwar dan One News tkellem mal-Assistent Kummissarju tal-Pulizija Ramon Merċieqa. Qabel joħroġ transfer, tiġi imnedija sejħa li fija jitfasslu u jiġu studjati l-ħtiġijiet u l-ħilijiet kollha ta' dik il-pożizzjoni partikolari fejn il-Kummissarju tal-Pulizija japponta bord li jkun kompost minn nies li jkunu kollhom esperjenza f'dak il-qasam u l-kandidati li jiġu qudiemu jisrulhom ċertu domandi li jkunu marbutin mas-sejħa tal-applikazzjoni biex jintgħażlu l-aħjar kandidati għal dak il-post. Is-Sur Merċieqa spjega li dan diġà beda jsir u qed joħloq sens ta' soljef u meritokrazija fost l-uffiċjali infushom għaliex qed jaraw li l-affarijiet qed isiru kif suppost. Qabel kienu jsiru li l-Kummissarju jaqbad jażel persuna jitfaħħa f'post u ma jitfaħħix fieħor ma jfissirx li għax il-Kummissarju jkun għażel biex jitfa' post u mhux fieħor dil-persuna se tirnexxi dejjem, ġifieri kienu jkollok sitwazzjonijiet fejn wara ċertu ammont ta' żmien tinduna tkun investejt f'persuna, kun infaqt il-flus, kun battom korsijiet u dil-persuna mhux għax tkun triti imma n-natura tax-xogħol forsi ma jiklikjax mal-karattru tagħha. Allura ma tkunx qed tagħmel investiment kif suppost. L-Assistent Kummissarju spjega li f'każ ta' promozzjonijiet fih dan il-korp issa qed isiru b'sejħa interna b'linji gwida ċari u mhux kollox fid-diskrezzjoni tal-Kummissarju. It-tfassil ta' fuq l-istrateġija huwa li biex kompli avvanzanti minn pulizija u tibqa' tila ta' superintendent, tibqa' tila tarġa, surġent, spettur, tkompli tistudja inti ġewwa l-akkademja, kull kors li tagħmel ikun qiegħed akkreditat u sintendi minn hemmhekk imbagħad kompli fil-karriera tiegħek u titla' taraġġ l-iskaluni fil-progression tal-korp tal-pulizija. B'dawn il-bidliet il-Pulizija qed jagħmlu xogħolhom aħjar u b'mod aktar trasparenti filwaqt li ċ-ċittadin jinqed aħjar minn persuni kompetenti. Il-fatt li il-persuna sa tkun qiegħda tieħu r-rapport sa tkun iktar imħarġa u sa tkun iktar kuntenta waqt il-qaddi ta' dmirijiet, ġifieri għax il-pjan tal-istrateġija joffri wkoll titjib fil-ħajja family friendly measures tal-pulizija. Awtomatikament iċ-ċittadin se jkollu riżultat iktar aħjar, ġifieri it-training kollu li hemm maħsub fiha din l-istrateġija se jwassal biex il-pulizija se jkun pulizija aħjar, l-output tiegħu se jkun aħjar u l-ċittadin se jkun moqdi b'mod aħjar. B'dan il-mod se ċ-ċittadin isib il-faraġġ meħtieġ mingħand il-Pulizija meta dawn isolvu l-każ li jkun ġie rrapportat.